Dari l-insiċ kienet sena b-saħħitha, infatti l-akbar kamra fid-djar Maltin kienet tintuża biex fija jitpoġġa l-makkinarju tan-newl. Għalda Buġeja nissier Ġawċija spjegat li l-qoton kien jikber birra dan fl-eliqi u kien ikun hawn ħafna merħliet tan-naċċ li minnu jiġi s-suf. Mal-miġġa tal-industrializzazzjoni bdiet tmajna d-domanda x-xogħol bliedejn. Il-magni jipproduċu kwantitajiet u varjetajiet ikbar ta' prodotti b'dera aktar perfetta. Iżda għal-għalda, ix-xogħol tal-idejn hija namra u tara kif tagħmel u taddih lil ħadd ieħor. Biswit id-dar tagħha għandha dak li nistgħu nsejħulu workshop li fih tidħol u tintilef tara l-ġmiel u d-dettall li bih jinħadmu tant affarijiet. Il-tajna fost oħrajn ma' George għaljenat jaħdem il-kurdun, Marvit li kienet qed-tagħżel is-suf tan-naċċ u Zarena li kienet qed tagħmel kutra. Is-sena li għaddiet biss għalda laqat għandha 34 student permezz tal-iskema Lifelong Learning. Għandi kull età, sa għandi anke li jaqsmu minn Malta li għandhom 80 sena. Għaddan huwa xogħol li huma jidħol ġe fihom u jagħmlu affarijiet bżonjużi. Twapet, portieri, lampshades, murals u saħansitra ħwejjeġ jistgħu jsiru bl-insiċ u bix-xogħol tradizzjonali Malti. Infatti se ssir eżepizzjoni partikolari. Fis-27 ta' Settembru fit-Tilgħin Marsa Skala ħajkolli l-fashion show kollox id-drappijiet magħmulin disin u xogħli bħala l-ġifieri l-modelli jkunu libsin il-biesa maħdumin bin-newl. Huma bosta l-premijiet li għalda rebħet għax-xogħol li tagħmel u għall-fatt li tippromuovi l-prodott Malti mal-barrani. Għandna biex nikkompetu mal-barranin. Dan ix-xogħol jiġi mgħallem anke fl-universitajiet ma' barra u anke bħala l-istituti bħal MCAST. Nixtieq li ma' żmien niġu mgħallma liż-żgħar għax bħalma tgħallimtu jiena minn meta kont żgħira, kapaċi tfal jitgħallmuh minn età ta' 8 snin il fuq dan ix-xogħol joħduh. Infatti wlied għalda qed ikomplu t-tradizzjoni. Il-tajna ma' Antonella Buġeja li għandha biss 14-il sena. Saqsejna tħossix differenti minn sħaba peress li l-passatemp tagħha mhuwiex tas-soltu. Xi kultant iva, però jkun hemm minn sħabi li eżempju ġieli jiġu ħdejna wkoll u jagħmlu minnhom ukoll. Ġieli eżempju meta nkun irrid nitla' magħhom biex nagħmlu xi attività jew hekk ngħid li biċċiet minn sħabi jiġu jieħdu pjaċir ukoll. Għalda saħansitra qed timmodernizza l-makrame. Sena li qabel kienet tintuża biex isiru basktijiet jew xbieki għas-sajjieda u n-nassaba. Issa qed iddaħħal din is-sena f'dekorazzjonijiet għad-djar tal-lum.